Il-ġurati konkludew li Nola Toppardi ma kienx fi stat ta' ġemma ta' fl-ewwel ta' Jannar tal-2024 spara u qatel il-Eric Borg fir-Rabat. Madankollu konkludew ukoll li issa huwa fi stat ta' ġen. Fl-indirizz il-ġurati qabel daħlu jiddeliberaw il-verdett li mħallef Neville Camilleri qal il-ġurati li jridu jiddeċidu jekk l-imputat kienx fi stat ta' ġen u jekk huwiex fi stat ta' ġen. Żied li d-deċiżjoni ridet issir bażi tal-fatti miġjuba waqt il-ġurin. Għalilhom biex jaħsbu biss skont xtajt il-liġi u skont jaħsbu huma. Fakkarhom li l-ġurin mhuwiex qed jitratta l-ħtija tal-akkużat, iżda l-qagħda mentali tiegħu. Il-prosekuzzjoni qalet li Toppardi kien f'sensiema ta' qatel lil Borg fi triq il-fidluqhom waqt li d-difiża saħqet li kien fi stat ta' ġen. Il-ġurati daħlu jiddeliberaw għal-ħabta tas-sija ta' nofsinhar u ħarġu bil-verdett fil-5:09 ta' nofsinhar, fejn b'7 voti kontra 2 qalu li Toppardi ma kienx fi stat ta' ġen meta qatel lil Borg, waqt li b'8 voti kontra 1 qalu li llum huwa fi stat ta' ġen. Huwa ser jittieħed l-isptar Monte Carmeli minħabba li l-ġurati sabuh li mhuwiex f'qagħda li jiffaċċja ġuri. Il-proċeduri kontri jekk kienu posposti b'mod indefinit sakemm u jekk ikun hemm xi titjib fl-istat mentali tiegħu kif determinat mill-esperti.